Il-prijoritajiet tal-pajjiż bħalissa mhumiex il-metro u l-mina ta' Għawdex. Dan qalu d-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' Min Iħaddem Joe Farrugia fejn kienet jikkummenta dwar id-dokument li ppubblikat l-MEA bil-proposti għal budget tas-sena d-dieħla. Dan id-dokument jitratta diversi setturi fejn bħalissa imbossa sfidi. Joe Farrugia jinsisti ma' Net News illi bħalissa l-pajjiż għandu bżonn jitfaħarstu fuq il-finanzi pubbliċi. Prioritajiet bħalissa mhumiex il-metro u l-Gozo Tunnel, imma il-prioritajiet huma li l-Gvern kemm jista' jkun jerġa' jġib l-ispejjeż tiegħu taħt kontroll biex bekk ukoll jikkontrolla il-deficit u konsegwenza id-dejn. Id-Direttur Ġenerali tal-MEA qal illi waħda mill-prijoritajiet għandha tkun l-infrastruttura għaliex hawn diversi irħula li għadhom b'sistemi antiki. Ħafna irħula u bliet f'Malta li għandhom sistemi ta' dranaġġ li huma antikwati għall-aħħar. Allura rridu jiġu indirizzati jekk għandna nonfqu miljuni fl-infrastruttura dawk għandhom imorru hemmhekk. Farrugia jisħaq li hemm bżonn li l-Gvern jipprepara għall-għoli tal-ħajja dan għaliex il-gwerra tal-Ukrajna u l-konflitt bejn it-Taiwan u ċ-Ċina qed joħolqu problemi fuq il-materja prima. Huwa kkonferma wkoll il-kola mistennija tkun bejn 8 u 10 euro. L-MEA qed tgħid li żieda se tkun piż żejjed fuq in-negozji wara l-impatt li ħallit warajha il-pandemija. Il-prezzijiet ta' ħafna materja prima qegħdin jolgħu u b'konsegwenza jolgħu il-prezzijiet tal-prodotti u s-servizzi. Issa il-kumpanija ħajtlaqtu doppja di għaliex meta inti għandek l-inflazzjoni dak li jkun joqgħod kawt iktar fl-infiq tiegħu. Allura is-suq jista' jinxtorob xi ftit. Ma barra minn hekk imbagħad ħajkollok l-effett illi min għandu kumpanija, min għandu l-business tiegħu ħajkollu jħallas iktar f'cost of living increases il-kola qiegħda tissemma li ħatkun bejn 8 euro, allura ħatkun għolja ħafna. Apparti l-ispejjeż l-oħrajn ta' l-affarijiet li jrid jixtri biex jopera. Joe Farrugia qal li hemm bżonn li jkun hemm pjan sabiex kemm il-poplu kif ukoll in-negozji jkunu jistgħu jlaħqu maż-żieda tal-prezzijiet fi żmien li ġej.